Fl-aħħar jiem il-Pulizija tal-Iskwadra ta' Kontrarreati Ekonomiċi kompli tinvestiga l-każ tal-kumpanija Rediscover the Wealth fi ħdan Platinum International Malta fejn għexieren ta' persuni qed jallegaw li ngidmu l-eluf ta' euro fil-btalijiet tagħhom, btalijiet li spiċċaw fi ħmar il-lejl. One News huwa informat li l-Pulizija mistennija titlob li jinħareġ mandat ta' arrest fil-konfront tas-Sur Michael Towlin, id-direttur maniġerjali ta' din il-kumpanija fiċ-ċentru ta' bosta allegazzjonijiet. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-mandat jista' jkun kemm Ewropew u anke internazzjonali, dan għax l-ewwel irid jiġi stabbilit b'ċertezza fejn jinsab Towlin. F'dan il-każ għexieren ta' persuni qed jallegaw li ngidmu mill-offerta ta' timeshare taħt l-isem Escape from Malta offruta minn din il-kumpanija. Fost oħrajn huma qed jallegaw ukoll li min-naħa tal-kumpanija saru falsifikazzjonijiet ta' dokumenti. Għaldaqstant il-Pulizija qed tistabbilixxi jekk dan l-allegat każ huwiex wieħed ta' frodi misappropriazzjoni ta' flus jew inkella xi tip ta' reat ieħor. One News huwa informat ukoll li apparti li żjed minn 100 rapport li saru direttament lill pulizija fl-aħħar jiem, 35 persuna oħra permezz tal-avukat tagħhom flimkien resqu rapport ieħor lill-Pulizija u li fih qed jallegaw li bejniethom ingidmu żjed minn 100,000 euro. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjoni jirriżulta li s-Sur Michael Towlin li matul is-snin mexxa bosta kumpaniji kemm f'Malta u anke barra minn xtutna u mhux l-ewwel darba li spiċċaw f'kontroversja telaq minn pajjiżna fl-aħħar jiem. Intant l-uffiċini tal-kumpanija fil-Mosta għadhom magħluqin dan hekk kif il-ħaddiema tal-kumpanija mhux qed jirrappurtaw għax-xogħol minħabba li allegatament ma tħallsux fl-aħħar xahrejn b'ħud minnhom jirriżenjaw.